Pajjiżna esperjenza l-akbar żieda fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea fejn jidħol l-ammont ta' tfal ta' taħt 3 snin li nkitbu biex jattendu f'Child Care Center. Dan skont rapport tal-Kummissjoni Ewropea bit-titlu Barcelona Objectives li lura fl-2011 kien ħareġ batt ta' miri fosthom dik li pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għandu jkollhom terz ta' tfal fl-età taħt 3 snin miktuba f'Child Care Center. F'dan ir-rapport pajjiżna ġie deskritt bħala wieħed li għamel passi kbar il quddiem f'dan il-qasam. Dan riżultat ta' weda elettorali tal-Partit Laburista li permezz tagħha ommijiet jistgħu joħorġu jaħdmu u jħallu l-tfal f'Child Care imħallas mill-Istat. Fir-rapport il-Kummissjoni tgħid li fl-2011 f'pajjiżna kienu biss 11% ta' tfal ta' taħt 3 snin miktuba f'Child Care Center. Fl-2016 dan in-numru tela għal 31.3%. Huwa d-Danimarka l-pajjiż li fih l-iżjed ammont ta' tfal reġistrati f'Child Care Center b'70%. Minkejja li Malta mhijiex fuq nett tal-lista, pajjiżna rreġistra t-tieni l-akbar żieda f'5 snin fejn jitlu tfal ta' etajiet bejn 3 u 4 snin minn 73% għal 88%. Fir-rapport intqal kif pajjiżna jinsab fost dawk li qed id-dritt minn età żgħira ħafna permezz ta' Child Care b'xejn għal tfal ta' ġenituri illi jaħdmu.